Il-mozzjoni mresqa mill-Partit Nazzjonalista dwar l-inkjesta pubblika b'rabta ma' traċedja ta' Jean Paul Sofia se tiġi diskussa nhar il-ħamis li ġej. Konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, ix-Shadow Ministers Robert Kutajjar u Carol Aquilina spjegaw fid-dettall dak li qed titkellem dwaru din il-mozzjoni, wara l-Gvern għadu m'għamel xejn minn mindu ħarġet l-inkjesta pubblika u ħadd għadu marrefa r-responsabilità politika. Il-mozzjoni titlob li l-Parlament jiskuża ruħu mal-ġenituri wara il-vot li ittieħed f'Ġunju li għadda kontra li ssir inkjesta pubblika. Il-Parlament jadotta r-rapport li ġie ppubblikat u li jagħmel tiegħu dak li rrakkomandat l-inkjesta pubblika u jesiġi li jiġu implementati fi żmien 6 xhur. Apparti minn hekk, għandu jkun assigurat li l-affarijiet jimxu l-qudiem u kull 4 ġimgħat il-Gvern għandu jippreżenta rapport ta' dak li nbidel. Il-mozzjoni titlob ukoll li l-Parlament jiċċensura u jesprimi l-isfiduċja fit-3 ministri li b'xi mod jew ieħor instabu ħatja f'din l-inkjesta: Silvio Xkembri, Mirjam Dalli u Stefan Zrinzot Pardi. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jinsisti li dawk li kellhom sehem fit-traċedja ta' Jean Paul Sofia jerfgħu ir-responsabilità politika minflok jibqgħu jinsulentaw l-intelligenza tan-nies. Kważi ġimgħa oħra issa minn meta kulħadd hemm barra f'pajjiż normali jistenna illi fil-każ tal-mewt ta' Jean Paul Sofia wara l-inkjesta pubblika ikkundannat lill-gvern li kienu responsabbli għal dak kollu illi seħħ, ovvjament nibqgħu bi gvern indifferenti, bi gvern illi fil-waqt illi jagħti l-impressjoni li qegħdin ngħixu f'pajjiż normali, is-sitwazzjoni hija totalment differenti. Minħat jew Carol Aquilina qal li l-aħħar xhur urew kemm dan il-gvern ma jimpurtax mill-bżonnijiet tal-poplu Malti Wawċi. U dan jidher biċ-ċar meta l-Ministru laqas il-Prim Ministru m'għamlux xogħolhom u xorta waħda baqgħu fil-pożizzjoni tagħhom. F'pajjiżi oħra din hija xi ħaġa normalissima meta jkollok inkjesta pubblika li tkun daqshekk ċara, li tkun daqshekk aċċettata minn kulħadd illi l-konklużjonijiet tagħha qed jitfgħu responsabilità fuq l-Eżekuttiv u l-Eżekuttiv ifisser il-Gvern, ifissru il-Ministri, allura hemm responsabilità x'tinġar, responsabilità politika li tittinġar bir-riżenja tagħhom. Il-ħamis se tkun qed issir seduta speċjali fil-Parlament fejn l-Oppożizzjoni se ssejjaħ permezz ta' vot sabiex it-3 ministri jerfgħu ir-responsabilità politika u jirriżenjaw minnu fih.